Il-poplu Malti Wawċi għandu l-ogħla rata ta' fiduċja fil-korp tal-pulizija fl-aħħar 10 snin u fil-Forzi Armati ta' Malta minn mindu bdiet tinġabar l-istatistika. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Intern kif kwota rapport tal-Eurobarometru. Fil-fatt l-istudju kommissjonat mill-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea juru fiduċja ta' 69% fil-pulizija li jfisser qabża ta' 15% fuq ir-rapport preċedenti tal-Eurobarometru. Dan fil-waqt li fil-Forzi Armati ta' Malta hemm fiduċja ta' 80%, jiġifieri żieda ta' 8% fuq l-istudju ta' qabel. Dan ir-riżultat ifisser li Malta tinsab mal-medja Ewropea meta tiġi għal fiduċja fil-korp tal-pulizija, fil-waqt li l-fiduċja fl-Armata tisbuq il-medja Ewropea b'9%. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Bajrin Kamilleri saħaq li dan l-istħarriġ huwa konferma li l-poplu qed japprezza aktar l-irwol u l-impenn tal-korpi dixxiplinarji biex jagħtu servizz aħjar liċ-ċittadini. Brabta mal-korp tal-Pulizija, l-Ministru Kamilleri fost oħrajn fakkar fil-proġett tal-Pulizija fil-Komunità li jkopri 3/4 tal-pajjiż li wassal biex mis-sena l-oħra sal-lum ir-reati naqsu bi kważi 7%. Il-Ministru Bajrin Kamilleri nnota wkoll kif fil-Forzi Armati ta' Malta kompla ddejxu l-qawwi ta' investiment fl-odda u l-apparat użat mill-membri tal-FAM. Dan ukoll qed iwassal sabiex il-ħaddiema jkunu mħarġa aħjar. Fuq kollox sar investiment fil-ħaddiema fejn bi 8.2 miljun euro iżjed fis-sena, is-soldati qed jaraw titjib qawwi fil-kundizzjonijiet tagħhom. Il-Ministru Kamilleri temm jgħid kif dan ir-rapport jikkonferma kemm it-tiġdid fil-korpi dixxiplinarji qed iservi sabiex in-nies qed jafdaw aktar lill-forzi tal-ordni. Għalhekk sostna li l-impenn tal-Gvern huwa li tibqa' tingħata l-għodda u r-riżorsi biex il-forzi tal-ordni jibqgħu jaħdmu favur is-sigurtà tan-nies.